Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena ġew Malta aktar minn 162,000 passiġġier permezz tal-cruise liners. Dan ħareġ minn ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra, id-differenza hija ta' iżjed minn 130,000 passiġġier. Dan kif f'dan il-perjodu, is-sena li għaddiet ġew iżjed minn 31,000 turist fuq il-vapuri. Skont dawn iċ-ċifri tieni kwarta din is-sena kien l-aktar perjodu fejn fih ġew passiġġiera permezz tal-cruise liners f'dawn l-aħħar sentejn minn mindu faqet il-pandemija. Bejn April u Ġunju ġew iżjed minn 137,000 passiġġier permezz tal-cruise liners. Meta mqabbel mal-istess perjodu s-sena l-oħra, id-differenza hija ta' kważi 114,000 passiġġier. Dan kif bejn April u Ġunju tas-sena li għaddiet ġew iżjed minn 23 turist bil-vapuri. Bejn April u Ġunju ta' din is-sena daħlu f'pajjiżna 102 vapuri tal-kruċieri li jfisser 83 vapur aktar meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. F'dan il-perjodu daħlu 19 il-vapur. Fit-tieni kwarta din is-sena l-akbar għadd ta' turisti ġew mir-Renju Unit bi kważi 46,000 passiġġier wara jiġu l-passiġġieri li ġejjin mill-Ġermanja, mill-Italja u mill-Istati Uniti. Jekk wieħed jaqsam lit turisti skont is-sess tagħhom, l-aktar li ġew bil-vapuri tal-kruċieri kienu nisa li qabżu lill-irġiel b'10,000. Jekk wieħed jieħu l-faxex tal-etajiet, l-aktar li żaru Malta bil-vapuri kienu dawk li għandhom bejn is-60 u 79 sena u wara jiġu dawk li għandhom bejn l-40 u 59 sena.